jina bdejt l-ideja tiegħi kienet meta t-tifel tiegħi kien l-isptar, meta kien baby, ġifieri kont l-Irlanda, kien għadu żgħir, ġifieri llum teenager, dak il-ħin kien baby. U kont rajt l-clown doctors hemmhekk stess jaħdmu hemmhekk. U meta rċevejt email biex nibdew dil-proġett biex nsejħula hekk. Mal-ewwel iddeċidejt nipprova join them. L-iktar ħaġa li missiet li qalbi biex niftehmu kienet jiena Dr. Gimme 5, il-Gimme 5 kif nista' ndur u nirrik. U allura jien is-soltu niġbor fives, alright, nagħmel Gimme 5 u tfal jiġu u jagħmlu 5. Meta darba olejt dejja u kien hemm ċertu pazjent li ma kellux swaba, ħadd qata' jien u imma hu speċi kompla miegħi jisumu xejn u għamil li Gimme 5 bis-swaba ftit mhux kollha kellu. Allura kienet xi ħaġa l-vera li qatt ma ninsiha. Darba minnhom konna f'Rainbow World u kien hemm tifel kien qed jieħu kimoterapi, kien assolutament ma ridx jaf bina. Kien moħħu fil-logħba li kien qed jilgħab u kien iktar interessat fija. U għalbidu aħna paspeċi bdejna jgħidu marid kif se nattrattawlu l-attenzjoni. U bad bdejna nlabu bejnietna, bdejna nitqu b'xulxin, badna l-pompa u bdejna nonfu l-pompa, ieħor itir ta' parsi, u t-tifel daqgħa waħda tandaħa. U għalina kienet qisna rbaħna l-lotterija. Il għaliex bdej jagħmilha lill-papa u mbagħad hu ħadinna l-pompa bdej jagħmilha lill-papa, itar il-papa. L-istess ħaġa bdejna nagħmlu l-ħin kollu. Imma d-daħ li daħaq ma tinsiħx. Tiskanta l-imnieħer u l-outfit kollu jgħin. Jien kont nibża ħafna minna dik li ħan emozzjona ruħi ħafna. Min jafni li nibnid ma ta' emozzjonijiet estremi, nitħaq ħafna nikbi ħafna malaj. Però tiskanta kemm jisek tant edhamek biex tferraħ l-dawk li kunu tagħmel differenza għal-moment. Aħna ma nistgħux nbidlu l-sitwazzjoni tagħhom. Sfortunatament il-marda ma nistgħux naħuha aħna. Però nistgħu nbidlu l-dwejja li jkollhom huma. Titqies isha bħala hobby serju. Mhux għax hobbies l-oħra mhumiex serji, imma fil-free time tiegħek tiġi hawn u qed tagħmel xi ħaġa. Bħala hobby għalik innifsek ma jservix għalik innifsek biss, imma għalħat juħor ukoll. Tifhem? Fatt tieħu ħafna. Qed tagħti imma fl-istess ħin li inti tagħti qed tieħu. Aħna nkunu ħafna on a high, u ġvera Korin. Nkunu ġifieri anke fil-kuruturi u hekk u fil-fatt nispiċċaw bl-enerġija jiena l-inqas forsi jiena xi kbar minnu naqra xi ħa mhux. Imma nispiċċaw drained għaliex vera high in a positive way. Il-ħin tant ma jgħaddix malajr hekk, tant idum tkun naqra boring l-isptar. U daw it-tfal u l-ommijiet u l-missijiet, ġifieri veru jieħdu gost, almenu jidħol xi ħadd b'xi kulur. You know, bħala tabib ukoll, jiġifieri bħala tabib, speċi dat-tabib x'inhu jagħmel. Mhux aħna nużaw il-lab coats tagħna, ġifieri nkunu speċi parti mill-staff stess tal-isptar. U huwa importanti li jħossuhom li hemm xi ħadd li forsi iktar jarhom mhux bħala pazjenti imma bħala bniedmin.